Il-Gvern qed jippretendi li l-poplu ma jistaqsix x'qed jintefaq, kif qed jintefaq u kemm qed jitħallsu ċerta persuni fil-PBS, iżda kif jista' jkun ma jkunx hemm dawn il-mistoqsijiet meta dawn huma fondi pubbliċi. Kien dan is-sentiment espress fl-editorjal tat-Times of Malta e kif kompla jisħaq kif in-nies surreali li l-Gvern Malti jistenna l-ġurnalisti, il-medja u l-poplu in ġenerali ma jistaqsix dwar kemm jintefqu flus mill-PBS u jekk dawn l-istess fondi pubbliċi u x'qed jiġu investiti bl-aktar mod sensibbli u responsabbli. Bl-editorjal jisħaq illi dawn il-preokkupazzjonijiet tal-poplu huma raġonevoli anki wara snin ta' ħabbi dwar infiq fl-istess PBS. Dan apparti li l-Ministru Owen Bonici, responsabbli mill-PBS, irrifjuta li jagħti ċerta ċifri. L-editorjal tkellem ukoll dwar l-aħħar kwistjoni li tinvolvi l-preżentatur Ricky Caruana, dik li jinżamm mistur il-kuntratt li jingħata lilu sabiex jagħmel programm prime time fuq ix-xandir nazzjonali. Bil-Ministru kompletament jaħrab mill-mistoqsijiet u jibqa' ma jippubblikax kemm qed jitħallas il-preżentatur mill-fondi pubbliċi. L-editur saħaq li l-poplu ma jistaqsix meta jara li l-mexxejja tal-pajjiż jirrifjutaw li jkunu trasparenti u kontabbli, speċjalment meta huma responsabbli mill-infiq ta' dawn il-fondi pubbliċi. Apparti minn hekk intqal ukoll li l-PBS qed ikompli jirrifjuta li jagħti anke rendikont tal-infiq fuq il-Eurovision, bl-editur jisħaq li sabiex il-poplu jkollu verament moħħu mistrieħ illi flusu qed jintefqu kif suppost dawn il-mistoqsijiet iridu jiġu mwiġba. Anki minħabba li hu dritt taċ-ċittadin li jkun jaf u dover legali tal-istituzzjonijiet pubbliċi bħalma hu l-PBS sabiex jippubblikaw l-infiq tagħhom fl-interess ta' pajjiżna. It-Times qalet illi din hija essenzjali għal fiduċja tal-poplu f'din l-istituzzjoni importanti. F'din l-analiżi l-editur jisħaq li jekk din it-trend tkompli, ċoe l-Gvern ikompli jirrifjuta li jgħid fil-miftuħ kemm u kif qed jintefqu flus il-poplu, is-suspetti dwar prattiċi ħsiena u ħabi ser ikomplu jiżdiedu.